Dawn huma d-dettalji tas-safar ta' delegazzjonijiet immexxija mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar għas-snin 2009, 2010 u 2011. 21 safra, 13 destinazzjoni, bi spiża ta' 130,000 euro. Fl-2009 u fl-2010 is-safar kien jammonta l-5 kull sena. Fl-2011 dan in-numru aktar minn irdoppja u tela għal 11. Żewġ safriet lejn Istati Uniti ta' delegazzjonijiet immexxija minn Joe Cassar, waħda fl-2009 u l-oħra fl-2011, swew 30,000 euro. Jispikkaw ukoll numru ta' safriet oħra. Safra lejn Pariġi swiet 9,000 euro, oħra lejn l-Iżvizzera swiet 8,000 euro. Safra lejn Brussell swiet 7,000 euro. Waqt li safra oħra ta' delegazzjoni mmexxija mill-Ministru tas-Saħħa lejn l-Azerbajġan swiet 10,000 euro oħra. F'Marzu li għadda l-Ministru Joe Cassar kien qal li l-Ministeru tiegħu talab lill-Ministeru tal-Finanzi biex għal dis-sena inaqqaslu l-budget tiegħu b'aktar minn 7 miljun euro. Dawk is-7.3 miljun huwa eżerċizzju intern illi aħna stess tajna parir lill-finanzi li għandhom jitnaqsu għax aħna stess rajna illi kienu over dak li aħna kellna bżonn.